Id-Dipartiment tal-Informazzjoni ħabbar li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru se tipprovdi titjiriet bl-irħis lejn Malta biex persuni li huma eliġibbli jivvutaw fl-elezzjoni ġenerali ikunu jistgħu jaslu f'pajjiżna. Il-biljetti bir-ritorn fuq is-servizz tal-Air Malta se jkunu bil-prezz ta' €35, inkluż it-taxxi u spejjeż oħra. Li vjaġġar lejn Malta u possibbli mis-27 ta' Frar sad-9 ta' Marzu, bir-ritorn isir bejn id-9 ta' Marzu u 17 ta' Marzu. Il-persuni li se jivvutaw kmieni jiġifieri fit-2 ta' Marzu jistgħu jivvjaġġaw lejn Malta mis-27 ta' Frar u jistgħu jirritornaw lura mit-2 ta' Marzu. Id-Dipartiment tal-Informazzjoni qal li dawk li se jivvutaw kmieni jridu japplikaw mal-Kummissjoni Elettorali sa nofsinhar tal-ġimgħa 1 ta' Marzu. Dawn l-arranġamenti huma validi għal persuni eliġibbli li jivvutaw u li jinkludi dawk li huma miżżewġa ma' barranin, dawk li qed jistudjaw jew jaħdmu barra, kif ukoll dawk li qed jieħdu trattament mediku barra mill-pajjiż. Din id-direttiva tapplika għal dawk il-votanti li jisimhom jidher fir-Reġistru Elettorali ippubblikat fi żmien 5 ijiem mill-pubblikazzjoni tar-writt tal-elezzjoni ġenerali. Persuni li jixtiequ aktar informazzjoni dwar it-titjiriet skedati tal-Air Malta jistgħu jċemplu fuq 2599 1230.